Lejla tajba l-kulħadd. Sakemm jagħmel il-ġabra is-seminarista, ngħidilkom kelma żgħira fuq is-seminarju. Jien m'iniex l-aħjar persuna illi nitlob il-flows, żgow, jiġifieri għax li nisqu jitlob il-flows. Apparti li jien għalija hija xi ħaġa diffiċli ħafna. Iktar u iktar fil-pożizzjoni tiegħi, ġifieri m'iniex fl-aħjar sitwazzjoni, però jien għamilt 10 snin rettur is-seminarju u Fader Redi li huwa l-kappillan tagħkom, l-amministratur parrokjali tagħkom, kien viċi rettur. Plus li Dummikil Mintoff, jekk ma nisbalexx għamel xi 18-il sena viċi rettur. Kemm 18 u xek Dummikil? 17-il sena, insomma, żidlu sena. Ma jimpurtax, ġifieri sen ekstra fuq daqshekk snin ma jimpurtax. Viċi rettur kien viċi rettur tiegħi Dummikil, ġifieri kien superjur tiegħi. U is-seminarju huwa post jien nħossu verament bħala post importanti ħafna fid-djoċesi. Għas-sempliċi raġuni li minnu jiddependej ħafna x'saċerdoti joħorġu. X'saċerdoti joħorġu. Ġifieri allura aħna għandna ħafna difetti intom tafu l-qasisejn għandhom ħafna difetti bħal kulħadd u forsi iktar minn kulħadd. Imma nassigurakom li is-seminarju jippruvaw jagħmlu kull ma jistgħu biex is-saċerdoti futuri ikunu l-ewwel qabel kollox skont il-qalb ta' Alla jkunu kemm jista' jkun dixxipli veri ta' Ġesu. U din il-ħidma titlob l-enerġija, kull tip ta' enerġija. Titlob anki l-flows, m'hemmx tagħmel, ġifieri kemm dik li skola, kemm dak li l-andament normali tal-ħajja tas-seminarju għalhekk. Nirringrazzjakom mill-qalb tas-sapport li tagħtu, mhux illum biss għax naf li hawn nies li jgħinu lis-seminarju anki matul is-sena b'kull mod. U hekk inħeġġixkom biex titolbu għas-seminaristi u titolbu għall-qasisejn. Is-seminaristi qegħdin jonqsu, l-vokazzjonijiet qegħdin jonqsu. Jekk ma jkollniex vokazzjonijiet, ma jkollniex saċerdoti, jiena ngħid ikollna ftit inqas nies li jippruvaw jaħdmu fil-pożittiv fis-soċjetà. Ħanieħduha hekk, ħalli ninsew il-fidi u r-reliġjon, eċċetera. Imma l-qassejs bid-difetti kollha li għandu huwa wieħed min-nies, mill-ħafna nies illi jippruvaw jagħmlu tajjeb fis-soċjetà. Imbagħad ħalli niżbaljaw għax aħna niżbaljaw bħal ħadd ieħor u iktar minn ħadd ieħor. U għalkemm forsi hawn minna li nagħmlu għall-flows għax din hija l-verità. Però ġifieri il-paga tal-qasisejn hija miżerja biex tkunu tafu, ġifieri hija miżerja dan nista' ngħidu wiċċi minn quddiem għax illum huwa ġifieri dan ngħidu kif naqbad ngħid b'ġustizzja lejn il-verità biex l-affarijiet ikunu kif għandhom ikunu. Ma jfissirx li l-Knisja tgħawdex m'għandha xejn, ma jfissirx hekk. Imma lanqas għandha ġifieri kif ħafna jaħsbu li għandha. Però insomma, mhux m'iniex l-aħjar persuna biex niddefendi l-Knisja żgur, m'iniex l-aħjar persuna. Bħalma intom ma tkunux l-aħjar persuna li tiddefendu l-itfal u x'hekk l-itfal tagħkom. Allura nieqafaw fuq din. Biex la nagħmel qrara lili u laqas qrara lilkom biex nitkellmu fuq il-qrar. Tajjeb. Mela nagħmlu talba, la saret il-ġabra, nagħmlu talba u nibdew il-riflessjoni tal-lejla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Inrodulek ħajr Missier qaddis ta' dan id-don ta' dan ir-rigal li intħallejtilna li huwa s-sagrament tal-qrar, inrodulek ħajr għalih. Hekk aħna mhux dejjem nifhmuh, forsi inħossuh kultant bħala peace, kultant inħossu li huwa mument ta' mistħija għalina. Għallimna narfu li fuq kollox huwa mument ta' ċelebrazzjoni tal-persuna tagħna. Int li tiċċelebra, li tifraħ b'kull wieħed u b'kull waħda minnha. Għatina li nagħmlu l-esperjenza u għati wkoll il-grazzja d-don lil dawk li amministraw lis-saċerdoti biex ikunu verament ministri fidili ta' dan is-sagrament. Ministri tal-ħniena u tal-maħfra tiegħek. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum
aħfri lna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħadd jarina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna bid-deni. Amen. Tajjeb, mela wasalna fir-raba' mument ta' tħejja l-qrar, u r-raba' mument huwa tqerrom kollha. Mhux hekk, tqerrom kollha. U jien nixtieq ngħid xi affarijiet żgħar hekk li jistgħu jgħinuna. Ewwel mistoqsija li tismagħha sekwejt għalfejn għandi mur inqer. Mhux biżżejjed imur quddiem kurċifiss u nitlob maħfra għalfejn għandi mur inqer. U ħafna jagħmluha b'sinċerità din il-mistoqsija. Għalfejn għandi mur nikxef għajnijien ma' bniedem bħali, forsi midneb, forsi nkun nafu naf li jaffeċ iktar minni, għalfejn. Għalfejn għandi nagħmilha dejn. Din l-ewwel mistoqsija li se nippruvaw nirrispondu llejla. It-tieni mistoqsija hija dejn. U x'se nqer? X'se nqer? Tismaħħa ħafna, jien ma nafx se nqer. U tiġri anke fil-qrar, Fader, jien ma qtilx, ma sraqx, ma għamilx xejn ħażin, x'se nqer. Ħanippruvaw nirrispondu dawn iż-żewġ mistoqsijiet illejla. Mela l-ewwel waħda, għalfejn hemm bżonn tmur tqer? Għalfejn titmur tqer? Qed ngħixu fi żmien fejn biex ngħidu dak li jiġrilna, kultant anki dak li jiġrilna fil-privat, forsi fid-dar, fil-familja, forsi fija bħala persuna, qed ngħixu fi żmien illi insibuha ħafifa ħafna mhix diffikultà biex nesponuha fil-pubbliku, biex nonxruha b'tali mod li kulħadd tara. Hekk jew le, jekk tiftħu l-Facebook, tafu kemm hemm qrar fil-Facebook, ippruvaw iftħu Facebook. Qalbu ftejt. U tibda tgħid din qrara, din qrara, din qrara. Interessanti. Jiġri daqskemm huwa żmien bħalissa li fih kulħadd jistqar anke fil-beraħ. Kultant ngħidulu nsejħulu coming out ta' ħaġa, ta' oħra, jien nieħu droga. Tajjeb, jiena għandi orjentament sesswali ta' dak it-tejp jew tal-ieħor. Jiena illum għalina hija xi ħaġa faċli illi ngħidu dak li jiġrilna fl-intimu kemm tal-persuna tagħna kif ukoll tal-familji tagħna. U din tiġri fuq il-gazzetti, fuq it-television, fuq il-Facebook, naħseb li maħniex ngħidu ħwejjeġ li ma jafhom ħadd, hekk jew le. Waħda mill-iktar professjonijiet bħalissa illi hija voga, tajjeb, minn barra min jaħdem fl-accounts u fl-IT, fil-computer, u min jaħdem fis-social care, tobba, il-counselors, il-psychologists, il-psychiatrists, il-psychotherapists. Ejduli, għanti t-tobba, għanti il-psychologist, għanti il-counselor, x'ikun qiegħed jiġri? Mhux rar? Iwa jew le? Iwa jew le? Inċi tmur għand it-tabib ħafna drabi, ma taqafx tgħidlu isma' għandi hawn juġani ta' le. Imma tibda tirrakkuntalu ħajtek. Għaliex? Għax il-bniedem minnu nnifsu u magħmul li dak li jiġrilu ħafna drabi jrid jaqsmu, jrid jixxerjah. Jekk ikun sabiħ, irid jaqsmu għax is-sabiħ isir iktar sabiħ. Inti jkollok tifel pereżempju għaddielek mill-eżami tal-aħħar l-università. Ma jkollokx update tmur tajjat mal-erba' tirjieħ ta' għawdex kollu biex kulħadd ikun jaf. U iktar ma tgħid u tgħid u tgħid, iktar il-ferħ tiegħek jikber hekk jew le. Hekk jew le. Meta tkun problema, tkun diffikultà, ħafna drabi aħna jiġina li nixxerjaw li naqsmu għaliex. Għax ma tibqax daqshekk tqila, ma tibqax daqshekk jibsa. B'mod speċjali jekk issib il xi ħadd jgħidlek
inti taf li jien ukoll għaddej minn dik il-ħaġa. Inti taf li jien ukoll għaddejt minnha ħanejlek x'għamilt. Ħanejlek kif kont ittekiljajta. Mela l-problema tqerx jew le, mhix problema ta' vjolenza fuq il-bniedem, biex qed ngħidu isma' l-bniedem, isma' bil-fors ta' trid le, mhix vjolenza, għaliex? Għax jien minna nfusna dak li jiġrilna minna nfusna magħmulin hekk. Nixtiequ naqsmuh, nixtiequ nixxarjaw issa. Ikun hemm min iktar u jkun hemm min inqas. U din mhix tiddependi. Ikun hemm min inqas, pereżempju li ħejjen l-affarijiet tiegħi ma ngħidhomx, nżommhom għalija. Mi fejn tkun ġejja? Taħsbu li tkun deċiżjoni tal-persuna dejk? Le. Dak miskejn wis probabbli meta kien iżgħar, meta kien żgħir, prova jixxerja xi ħaġa, jaqsam xi ħaġa. Jekk kellu wisa fil-familja, għax forsi laqas kellu wisa jaqsamha fil-familja, forsi kien hemm qablu tant xi ħadd dejjem ipatpat u warah l-istess, li hu miskien kellu kull darba joqgħod kwiet. Bejn tnejn li kienu jqerru l-ħin kollu. Jekk kellu ċans jgħid dak li ġralu l-iskola, dak li ġralu mal-ħbieb. U sab lil min jisemgħu u jaffermah, jgħidlu isa kompli. Ara qed nieħu gost nisemek, jara dak jidra jibqa' tielek bil-kapaċità tiegħu illi jaqsam u jixxerja dak li jiġrilu. Però jekk jien meta kont żgħir, kull meta ippruvajt nitkellem, sibt il-min jalaq li ħalli. Sibt lil-mejn imirini u jgħid li jisma' x'qed tgħid sewwa, jew ma jagħtix kasi, allura jien nitla' bdejn l-idea illi jisma' ma jaqbilx tixxerja, ma jaqbilx taqsam. Mhux wert tittaqsam, għax jekk taqsam xi ħaġa se tlaqata fuq rasek. Jekk taqsam xi ħaġa se toħroġ mill-ewwel barra u jgħiduha. Għaliex għax l-esperjenza ta' meta kun żgħir għalmitek din il-lezzjoni. Imma mhux għax ma tkunx tixtieq tgħidha, mhux għax ma tkunx tixtieq taqsamha, kemm intom tiltaqgħu bħali ma' nies u jkun hemm xi ħadd li mhux imdorri jitkellem, imma mbagħad iħares lejk u ma nafx forsi jkollok miktub hawnhekk fuq moħħok int isma' tista' titkellem miegħi għax hawn isek. Hekk jew le. U dak ma tkunx rajtu qatt minn Adam ma tkunx taf minnu u jiġi fuq jibda jgħidlek u jirrakkontalek u jgħidlek u jgħidlek l-istorja ta' ħajdu ma fl-aħħar jgħidlek isma' jien ma nafx x'inhu jiġri ma nafx kif qed titkellem miegħek ta' din l-istorja ma tmetta l-ħadd ara ma tmux titkellem. Tiġri jew le din. Hawn ċertu nies illi kif tiltaqa' magħhom itejk mingħajr ma trid li tibda tirrakkonta ħajtek. U kissib persuna bħal dejn, inti ma ssibix bitqila biex tgħid kollox. Mod speċjali jekk tħossok dak il-ħin aċċettat mill-qoħ mill-persuna li tkun. Allura l-bżonn tal-qrar qiegħed f'kull persuna, f'kull bniedem. Fejn id-diffikultà tal-qrar, tas-sagrament tal-qrar? Id-diffikultà tas-sagrament tal-qrar qiegħda fil-fatt illi jien jew almenu kif tallimna u kif drajna, irrid bil-fors nimmarka il-ħażin li għamilt. U ħadd ma jieħu gost, ixerret u jgħid l-iżbalji tiegħu hekk jew le, anzi, aħna l-iżbalji tagħna nippruvaw jinġel jiġi xi ħadd iqer, qed nikkwota l-ħadd għax ilni ma nqarar ħafna, issa billi nisqof ilni ma nqarar ħafna. Xi ħaġa sabiħa li kont nieħu gost nagħmel. Jiġifieri taħsbux jiġi xi ħadd jgħidlek isma' jgħidlek illum dajt xkora. Imma mhux jien tal-mara, kieku ma kienitx il-mara u qabżitili kieku il-ħin kollu nirrabja. Imma kieku meta ma jkunx hemm it-tfal, jien ma nirrabja qatt it-tfal, kollu mħabba tfal. Fuq ix-xogħol tlaqt qabel. Imma mhux għax irrid jien, imma l-oħrajn telqu qabel. Allura mbagħad ngħid mhux se nagħmel bħal insomma. Prattikament dan jiġi miskejn u jqer mhux tiegħu, iqer ta' ħadd ieħor. Jiġifieri qabżitilu l-mara. U x'hekk irrabja minħabba tfal, telaq minn fuq ix-xogħol minħabba fl-oħrajn. Jiġifieri għax aħna hekk iggerjati, aħna ggerjati l-ħażin tagħna nippruvaw nċekknuh.
Kollha kemm aħna, hija normali, nippruvaw nċekklu. Però iktar ma tipprova ċekken il-ħażen u inqas ma tkun sinċir, jekk ma nkunux sinċiri aħna, ma nfusna kultant jew mal-oħrajn x'jiġrilna nibqgħu irrabjati għalina nfusna. Għastemmen? Meta jien nipprova naħbej u nagħtti u ma ngħidx il-verità kif inhi, almenu mija jien nifsi u forsi ma' persuna li tista' tifhimni u tħobbni u tilqani kif jien nibqa' minix fil-paċi mija jien nifsi. Għax il-qrar l-ewwel li jagħmel x'jagħmel? Iġibek fil-paċi mhux malla, mhux mal-oħrajn, miegħek innifsek. Inti meta tirrakkonta xi ħaġa, sewwa lil qassejs li jifhmek, jaċċettak, jilqek u tħoss il-maħfra tal-Alla dak il-ħin, għamilt x'għamilt, l-ewwel li se jiġri, l-ewwel effett tiegħu il-paċi miegħek innifsek. U din hija xi ħaġa sabiħa. Din hija xi ħaġa sabiħa li ma nagħmlux esperjenza tagħha meta nibqgħu naħarbu u nippruvaw nsebħu u nżejnu u nippruvaw ma narawx ikraħ il-kruwa li għamilna. Sakemm ma naċċettajiex jien bħala parti minn ħajti. U sakemm ma naċċettax li Alla jaċċettani kif jien u li Alla jsalvani anki b'dan id-dnub tiegħi. U jgħinni jaħfirli fid-dnub tiegħi u jgħinni ninqala minnu, sakemm jien din ma naċċettajiex, ma nkunx fil-paċi miegħi nnifsi. U minnaw id-diffikultà li nqer. Din id-diffikultà li nqer. Insiba bitqila biex inqer għaliex għax ma naċċettax li jinsbaljajt. Ma naċċettax li l-iżbal jagħmel parti minn ħajti. Imma għaliex ma naċċettax li jinsbaljajt għaliex? Għax nibża li billi żbaljajt jien issa minniex iktar maħbub. U din hija nuqqas ta' verità. Mhux veru. Mhux veru. Ma ninsewx li r-raj jimur l-iktar wara n-naġa l-mitlufa. Wara minn żbalja l-iktar. Allura, ħalli nserħu ftit moħħna. Jekk hawn differenza bejn in-nies, bejn il-bnedmejn, id-differenza mhix bejn tajbin u ħżiena, żommuha f'moħħkom dejn. Jekk hawn differenza bejn in-nies mhix bejn tajbin u ħżiena, imma bejn nies li huma tajbin u ħżiena u l-ħażen tagħhom ma jridux jarawh, ma jaċċettawhx u jidrilhom li huma tajbin, u jpinġu lilhom infushom bħala. U nies li għandhom it-tajjeb imma għandhom ukoll il-ħażin u jaċċettawh. U allura qegħdin iktar fil-paċi magħhom infushom. Jekk hemm differenza, din id-differenza. Din id-differenza. U l-bniedem illi jrid kull darba juri stampa sabiħa tiegħu innifsu, kemm jew innifsu kemm mal-oħrajn, għandu biċċa problema kbira għax għandu ħafna maskri x'jilbes. U mhux dejjem se ssib maskra li tiffittja preċiża għal kull sitwazzjoni. Fl-aħħar illum jew għadha se tinkixef li int maskarat u mhix il-verità. X'biċċa xogħol biex jien kull darba rrid nagħmel impinġej stampa sabiħa tiegħi nnifsi, naħbi l-verità tiegħi kemm qudiemi għax kultant anke qudiemi u iktar mal-oħrajn. Biċċa xogħol kbira. Il-qrar ineħħilna dawn il-maskli kollha, jagħtina s-sempliċità u l-awtentiċità tal-qalb tagħna tal-persuna tagħna, jgħidilna iwa niftakru iwa li aħna dajfejn li aħna żbaljajna, mela le, imma niftakru li aħna maħbubin minn Alla. Dan hu s-sabiħ tal-qrar. Aħna nagħmlu ħafna drabi meta nqerru nagħmlu esperjenza emotivament mhix tajba u nixtieq li tifhmuni ftit fija. Xiġri li mela jien żbaljajt, mort inqer forsi għamil żbal oħxon, mort inqer rejtaj mal-reħ minn issa dak ikkanċellat, cover. Isu kellu gomma l-qassis u ħassaruli dak, m'għadux jeżistej. U ngħid mela, all right. Dik l-esperjenza emotiva, dawk l-emozzjonijiet mhumiex preċiżi, għaliex mhumiex preċiżi? Għax hija illużjoni, it is an illusion, mhix verità, illi jien issa clear li qabel kont iswed imġemmet, issa abjad, x'qed ngħid imġemmet qed niftakar aħna kellna kuċiniera tal-valur id-dar. U kultant ommi kienet tinsa xi ħaġa fuq xi borma fuqha u kont tidħol fil-kamra u mbajda ssir sewda. U kont tagħmel ma nafx kemm titnaddaf, illum huwa passat storja da, ġifieri ninduna kemm għandi żmien illum mhux hekk. Issa mbagħad xi klerjajta mela daqshekk issa, xi naddafna mela daqshekk. Naddafna d-dnub minn issa clear. Le mhux hekk.
Mhux hekk. Mhux hekk. Jekk jien kont midneb qabel ma qerrejt, insa nibqa' midneb anke wara li qerrejt. Imma qabel ma qerrejt ma kellix esperjenza insejt li Alla jħobbni. Wara li qerrejt niftakar li Alla jħobbni bid-dnub tiegħi. Irridu ftit attent, aħna fl-drabi l-qrar għamilnieh jissu il-miżata li rridu nħallsu biex nitqarbnu. Imma l-qrar hus iktar minn hekk. Jissu li tinħallas il-biljett biex nitqarben. Il-qrar hu iktar minn hekk. U allura ħankompli nispjega għalfejn hemm bżonn ninqer ma' persuna. Hemm bżonn ninqer ma' persuna għax dik il-persuna l-iskop tagħha u aħna nisbaljaw ħafna fija dejn aħna l-qassisejn. Imma nitlobkom tenuna rridu ngħinu l-xulxin fija għax jekk jiġi xi ħadd jgħidlek isma'. Ġieli tiġri ta' 80 sena, jgħidlek ma bdejtx minn ommu minn missieri ta' 80 sena. Ġieli tiġri, imma tant imdorri jkun jirrakkonta il-ksur tal-liġi, it-nubiet. Tgħidli mela qrar mhux hekk, iwa hekk ma qrar iktar minn hekk. X'inhu l-qrar? Il-qrar hu li jiena meta qed nirrakkonta ħajti, u ħajti mhux biss bin-negattiv, imma anke bil-pożittiv. Tkun ħaġa sabiħa li jien nibda l-qrar nirringrazzja lil Alla għaż-żewġ titfal li tani, jinkwetawni. Nirringrazzja lil Alla r-raġel li hemm iħobbni. Il-qrar mhux sempliċiment qiegħed hemmhekk jien nitfa' id-nubiet tiegħi, il-ħtijiet tiegħi biex il-qassis jikkanċellawhom le. Il-qrar hu jien bl-istorja tiegħi, bil-persuna tiegħi, bil-ġrajiet tiegħi, bl-esperjenzi tiegħi mur quddiem Alla. Quddiem Alla, quddiem dan il-bniedem bħali ma quddiem Alla. Tajjeb u ngħidlu hawn jien mulej, bit-tajjeb u bil-ħażejn, bid-djufijiet u bis-sabiħ tiegħi, hawn jien mulej. U l-qassis x'jagħmel il-qassis? Il-qassis lili jgħinni mhux sempliċiment jgħidli orrajt it-tikja dejk, it-tikja le. Imma jrid iħares mhux lejn l-att, lejn l-azzjoni, imma jrid iħares lejn il-persuna tiegħi u jrid jgħinni nikber. Irid jgħinni nikber bħala persuna. Nġibilkom eżempju. Mela, qabżitlu rrabjajt id-dar għal-mara u għamilt storja. Għal-tfal, jew għal-raġel, jew għamilt storja. Jekk il-qassis jgħidli il-mulej jaħfirlek nubietek, imma jekk il-qassis jgħidli isma' irrifletti naqra. Irrifletti naqra. X'ġalek tirrabja? Lejja, in-nuqqas ta' komunikazzjoni mal-mara ma' tfal. Qiegħed jgħinni naħseb jien mhux biss flat li għamilt, imma wkoll kif nista' jien nikber bħala persuna. X'ġiebt bir-rabja? X'konsegwenzi kien hemm? Il-biċċa ġiet aħjar jew ġiet aħjar minn qabel. Ma nafx aħniex niftehmew, imma ħirġa l-qudiesa, mhux hekk jiġrej, ħirġa l-qudiesa, is-sitta niqsin żewġ minuti, fader, ejja niskurruhom kif ma nafx kif jgħiduha, ejja nsarfuhom, ejja. Ma tistax tgħin il-persuna hekk. Ma tistax tgħin għall-persuna. Irridu ngħinu ftit xulxin għax dak li jkun tgħidlu mhix issa ta' stenna wara. Tgħid il-laħwa tgħidha jieħu għalih, mhux se jaċċetta u ma jiġix u daqshekk il-qrar. Imma jekk dak il-ħin tqarru l-persuna tgħidilha qed twassallu messaġġ li jismissa kavert clear tista' titqarben. Waqt li l-qrar hekk f'qejr u f'irwiesq. F'irwiesq. Il-qrar immur din il-persuna tiegħi mort forsi fejn fien darba f'xahar. Tajjeb kif jien ma nħallix iktar minn darba f'xahar. Mort fejn qassis li tal-fiduċja tiegħi u jiena rrakkontajtlu din l-esperjenza ta' ħajti dan ix-xahar. U dak jgħinni nikber u jgħinni nitlob fuqha. U jgħinni nimxi l-qudiem bħala persuna bħala Kristjan. Għalfejn immur iktar fejn psychologist jew fejn tabib milli fejn qassis. Għax fejn il-qassis ħammur jagħmel li tas-soltu, it-tabib le, it-tabib ħajħossib saħħti. Il-qassis irid jieħosib il-persuna tiegħi. Il-qassis irid jieħosib ruħi, mhux sempliċement isma' jekk all right, okay, tmur tqarben. Ma nafx inix inwassal l-idea, ma nafx inix niftijem biżejjed fuqha. Għamil il-ħejn il-lejla diġà. Kelma żgħira fuq x'inqer. Jien ma qtilx, jien ma sraqx, jien ma allura x'se nqer.
il-Vanġelu mhux il-kmandamenti biss, anzi iktar mill-kmandamenti, kemm ħabbejt. Interessanti. Ħanidu l-eżempju tar-rabja. Tar-rabja. Ir-rabjaj tal-mara u għat-tfal. Jekk ikollok iċ-ċans, assejs intelligenti li jrid jgħin lil persuna tikber jgħidilha imma kien hemm momenti li ħabbejta lil mara u lit-tfal. Li ma kienu dawn il-momenti. Għaliex għax inti mhux biżżejjed li ma rrabjajtx, mhux biżżejjed li ma dajtx, mhux biżżejjed li ma sraqx, mhux biżżejjed għall-Kristjan. Il-Kristjan li ġej li kien irrabjajt, il-dmir tiegħu hu li jħobb, mhux li jirrabja, il-maqlub tar-rabja. U li jieħu paċenzja, għax l-imħabba hija paċenzja. Mela mhux biss meta rrabjajt, mhux biss li jirrabjajt, imma anki li ma ħabbejtx. Jekk jien sraqt, jien irid inqer mhux biss li sraqt, imma jekk tajtx karità li hija l-oppost tas-serq, għax jien imsejjaħ bħala nisrani, mhux biss biex ma nisraqx, imma biex dak li hu tiegħi naqsmu ħadd ieħor. U meta nibda nirraġuna b'dan mod imbagħad insib x'inqer, għax hemm dnubiet tal-emejl u dnubiet tan-nuqqas tal-emejl. X'magħmilx. Tlabt, jien nitlob. U jew meta jkolli bżonn nitlob. Nirringrazzjah lil Alla tal-ħajja tiegħi. Mela, mhux biss jekk dajtx jew le, imma l-maqlub. Tlabtx jew le. U knibqgħu sejrin jekk tgħidu mara li ħadd qatalna qalb, ejwa verament, naqtaw qalbna. Għalhekk jien dejjem nirrepeti aħna midinbejn maħfurin. Imma midinbejn mhux qabel il-qrar, imbagħad maħfurin wara l-qrar, le ta' aħna midinbejn maħfurin il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Meta nkunu fid-dnub, meta nħallu l-Knisja, meta nħallu lil Alla, għax Alla jaħfrilna l-ħin kollu. Nidħlu fija, ngħixu għall-esperjenza meta jien inqer u nimxi l-mixja tal-fili. Għax ibqija nibqa' maqtuħ minna, nibqa' maqtuħ. Qisu hemm kont il-bank rieqet. Aġralkom li kellek xi 100,000 euro il-bank u nsejthom rieqet. Hekk jiġri. Meta aħna nitbedu minn Alla, tiġri xi ħaġa hekk, anzi wisq iktar gravi minn hekk. Wisq iktar gravi minn hekk. Imma dak kemm jibqa', il-kont il-bank kemm jibqa' m'intix tutilizzah. Tiegħek jew tiegħek għadu, inti l-proprjetarju m'intix tħaddmu. Ħaniqfu hawn. Hemm ħafna xtejt, però aħjar ftejtu sew milli nġebdu ntawlu. Jekk Alla jrid għada nitkellmu ftejt fuq u xek aħna nidu t-tewba. Nippruvaw nifhmu x'inhi din l-imbirka ta' tewba x'anki hemmhekk hemm ħafna nuqqas ta' għarfien tal-affarijiet sewwa kif huma. Imbagħad jekk xi ħadd għandu xi mistoqsija li jrid jagħmel, ħudu paċenzja, ektbuha fuq karti jekk forsi tiddejqu jew tistħu tgħiduha. U għatwa l-kappillan, forsi qabel qudiesa jew nkella f'xi ħin. Ħalli mhux bil-fors nirrispondi kollox, imma jekk għandkom xi mistoqsija, jew xi ħadd irid jixtieq jistaqsi. Ġifieri mingħajr ma jistħejx, m'għandi l-ebda diffikultà. Nħallu ftit ħin fl-aħħar biex għax naf li joħolqu ħafna mistoqsijiet. Hemm riflessjonijiet bħal dawn. Tajjeb, mela ħanieqfu fdejt issa quddiem l-Ewkaristija. Hekk illum nixtieq li verament nirringrazzjah lil Ġesu. Ta' dan is-sagrament kbir. Nitolbuh hekk waqt iskiet biex jagħtina li nifhmu iktar is-sbuħija tiegħu. Għax tista' tifhmu s-sagrament tal-qrar jew bħala pejs, bħala toqol xi ħaġa li jew nkella bħala xi ħaġa sabiħa. Sfortunatament il-qassisejn forsi l-esperjenza tal-passat ma jgħinuniex għax jekk qassis qatilek kemm il-darba. Kejf, x'fatta idejqek. Ġi dawn huma kummidji li għall-grazza tal-Alla llum nittama li jekk ma ħlissniex minnu mal kollox qed neħilsu minnu. Dak li jkun ġie hemmhekk b'qalbu kollha biex jitlob il-maħfra biżżejjed. Jisqar li tistqar ħtietek tajba għaliex għax kif edna. Issir tkun fil-paċi miegħek innifsek l-ewwel qabel kollox. Meta inti tgħidha l-ħaġa, x'għandna bżonn ngħiduha. Imma mbagħad noqogħdu nidħlu fid-dettalji u nfettqu
dik hija xi ħaġa ħażina ħafna. Nirringrazzjaw lil Mulej Ġesu li ġej f'nofsna fl-Ewkaristija ta' dan id-don u li tolbuh jagħtina li nifhmu aktar is-sbuħija tiegħu. Naturawk, ja ħobs tas-sejr. Għalik lanċ li tlok titnija, inti natak.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għadna nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek Alla, imbirek l-sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek Aziz tiegħu, imbirek Santismo Sagrament tal-altar, imbirek Spiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus taħħa fis-sam. Imbirek l-isem, imbirek San Giuseppe, għarus kastismu taħħa. Imbirek għanġissin kollha tiegħu. F'isem Ġesu nixtieq verament nirringrazzjakom għal ġenerosità tagħkom. Inwedkom it-talb tiegħi. Grazzi. Araw x'imħabba qawwi. Mill-ġdejt, grazzi lill-isqof tagħna Don Anton, grazzi lilkom, nawguralkom ilkoll il-lejla tajba u nirringrazzjakom ukoll jiena wkoll għal ġenerożità tagħkom lejn is-seminarju. Jekk forsi xi ħadd kien għadu ma ġiex u jixtieq jagħti d-donazzjoni tiegħu ikellem lil xi ħadd minn is-saċerdoti. Grazzi ħafna.